ħabiba kbira tiegħi, nafu xorxin ħafna żminilu u dem toġobni l-vuċi tagħha, għandha vuċi hekk li tasal. Nagħtu merħba lil Krista Caruana Falzon. Bosak mil-bord. Mil-bord, mil-bord. Kif inti? Inħodlajt. Poġġi, poġġi. All right? Ro, nisun uħot? Ok, nimx ta' għamil, ekki. Sakem juqom. All right, thank you, mux għalik, all right. Sakem juqot. Kollu sew? Jien all right, grazie tal-istedina. Le, neħkija firkas, mela, mela, Anna, Anna, Anna. Għax Anna, id-distanza. Il-protezzjoni. Jien abdejtu għat, u din għattilek u najda publikament. Vera, kem toġobni l-vuċi tijak? Fimni, għaxol tijak, vera, normali, I mean, imma naprezza. Ikun hemm min jgħid li għax għandek il-vuċi twassal u hekk, imma jien nara normali għalija. Kif dħalt fil-qasam tal-ġurnaliżmu? X'kien? X'kien li ġalek tħobb daqshekk dan ix-xogħol? Naf li mhux faċli imma. Le. Proprjament ma bdejtx fil-ġurnaliżmu, bdejt fil-radju. Bdejt fil-radju, kelli 16-il sena. Umbagħad eventwalment imxejt għat-televiżjoni, l-ewwel ma bdejt bi programmi taż-żgħażagħ, ġifieri kien hemm żmien pereżempju konna grupp ta' sitt żgħażagħ fost l-oħrajn insemmi l-Wejna Kwilina llum preżentatur. Ir-raġel tiegħi inserta wkoll Rej. Konna grupp ta' żgħażagħ, konna nagħmlu programm kien jismu Level 6, dak kien l-ewwel programm li għamilt fuq televiżjoni. Iġvijem il-tqajtu intu, rej? Il-tqajna fit-tim għawsalla, il-tqajna way back fit-2001. Jissemma ħafna, mekket naraw il-rej jinselli ħafna liħ minn hawnhekk, qed insemmu t-tim għawsalla, ħarġu ħafna minn dat tim partikolari li kien iffurmat minn Riad Soppardi li wkoll intuħ tistima li huwa xandar illum qed jagħmel xogħol ieħor imma fil-qasam tat-televiżjoni u l-midja ta' ħafna. Ħafna. U ħarġu ħafna nies bħalkom. Ħafna. U Kazvetlana pereżempju kienet semmiet li ħarġu ħafna nies bħalkom ukoll illi. Ekku. Kien żmien sabiħ ħafna rajin, żmien meta kont f'dawk l-etajiet 16-17-il sena taf xint, għalina hemmhekk kien qisu il-Youth Center tagħna, konna morru. Għandna dan ritratt partikolari. Fil-fatt dak huwa level 6 hemmhekk ma' Mirjam Dalli u hemmhekk rej ukoll. Dak kien ġifieri wieħed mill-programmi li konna x'għandarna. Dak ix-xahar, eh? Użgur. Dak xej wild. Imma dak iż-żmien niftakar, ħabb nitkellem xina. Dak iż-żmien hekk imoda. Fl-2005 żewwix lir-rej. Fl-2015. Sorry, 15, rajta ħażin, xandi l-plastika. Fl-2015 żewwix lir-rej. Minn dejjem kont immaġinak li ħadd iżewweġ jew kienet xi ħaġa ġiet ukoll ma' żmien. Le, minn dejjem ta', minn dejjem. Naħseb minn dejjem kont ngħid nixtieq niżewweġ hekk ukoll il-familja. Le minn dejjem, mhux ifimni. Naħseb kienet xi ħaġa ġrat awtomatika ta' ġifieri marej tant iltqajt żgħira li l-ewwel bdejna ħbieb konna noħorġu eż grupp ġifieri bħala grupp ta' ħbieb u mbagħad eventwalment spiċċajna noħorġu flimkien. Li kienet ġifieri ħafna nies kienu tiġà jafuna kważi flimkien, imma konna noħorġu bħala grupp dak iż-żmien. Mbagħad kellkom tifla? Ekku. Jisimha Mattea. Mattea. Twildet fit-2016, Mattea, ġifieri għandha 4 snin. Mattea mqarba ħafna, imma għandha karattru ħelu. Il-min tixbaħ l-iktar? Għandha mit-tnej, għandha kemm minn missiera u anka minni, pereżempju perfezzjonista ħafna. Anka pereżempju biex. Juru minn xkunita, mhux it-tfal. Iva, iva, pereżempju tħobb tpinġi ħafna, tħobb l-arti jekk diġà tidher li tħobb ħafna fejn jidħol l-arti tħobbu ħafna. U tħobb kollox eżatt. Imma mbagħad xi kultant ġenni nirrabja wkoll, ġifieri. Imma in-normali fit-tfal. Ekku, ekku, lele. Bla dubju, ta' tfal li huma u ta' 4 snin li ġifieri imma mbagħad għandha karattru ħelu ħafna. Kollha din nitkellmu qabel ukoll li qed li Krista tipprova tara
it-tazza nofsa mimlija milli nofsa vojta. U anki l-pandemija swietek illi stajt ukoll qatt iktar ħin mal-familja. Ħafna, ħafna. Ara, f'dawdin il-bintek fil-verità. Fil-pandemija meta konna magħluqin id-dar. Ħafna nies forsi jgħidu lek ta' dwej għax ma tistax toħroġ, forsi ma tistax tgawdi tmur f'ċertu postijiet. Jiena nħares lejha mod ieħor, jiena ħadd l-opportunità ħanejtek biex ingawdi iktar tifla għaliex sfortunatament biex xogħol ta' finti u aħna li naħdmu fit-televiżjoni iktar u iktar. Għaliex apparti x-xogħol full-time tagħna mbagħad ikolna impenju oħrajn. Tkun mixtieqa mid-dar u tkun mixtieqa mill-familja. U naħseb il-pandemija serviet għal-menu għalija biex ingawdi iktar it-tifla, ingawdi ta' pereżempju msajjar iktar fej qabel kollox bl-aġla jammorru. Ek, iktar gawdejt id-dar, iktar gawdejt it-tranquillita. Is-sajjar kri? Is-sajjar ta'. Imma s-sajjar t-elabora, mux kifatti li jisek. U ifimni, u le, mux n-elabora, minn xef, imma niprofa, niprofa anka namer riċetti ġodda, u ek le, niprofa. L-iktar persuna li vera ħad gost t-intervista, sa' kem intervistajt nis, tu l-karriera tijak, imma persuna li vera ħad gost, taf kif ġiri tħoss dik il-ċertu ora. Min kien, jew kienek? Kienem ħafna, fimni, kienem ħafna nis. L-intervistajt persuna partikolari fimni kienem. Kienem barrani jew mal. Kienem miju, ta' kienem per eżempju għat niftakar ilu daqxej, Toto Cutugno per eżempju, kont intervistajtu, kienem meħe Enrique Iglesias per eżempju, meta kien ġi Malta l-Isle of MTV, niftakar kont intervistajtu kol. Imma daw ikunu tafxintu għanofs, ek li tħob jaċir bihom, najdu t-fini, għax mux ta' kull-jum ħat il-ta' għamma. Min komplamijak li ktar imma, per eżempju, rikje komplamijak? Iwa ta', eħe, he was nice, ek, anka ġifiri, niftakar seraq li l-bajro u kol, għax kienet jgħati l-autografs u ma kellux bajro, insomma jgħu għafitlu. U kelli l-bajro u tajtilu baqa sejr bi għambat u għet, we at least. ħaxa ħaġa, ħaxa souvenir. Isma għamlu appell, forsi għada. Forsi għada jizmana. Ħaxa għallum. Umbat personalità li vera d-dajjaqt intervista, minn kien jo kienet. Id-dajjaqt fil-sniħan jitfa kellek tal pulita, ġina taf kif ġili kollok xaħat li tkun tixtieq xaħġa u ma jtilek, xew viċi versa, jgħidur ma l-lewza. Fimni, jessaċ, ma tanċ niddeq n-intervista nistajin, vera, ma laqas niftakar. Ma ndek xaħat li dej, ek per eżempju, jistaj kum barrani, ta' biex ma tanċ. Ma le, ta', vera, ma tanċ. Tajjeb. Ma tanċ. Għallin, għasu. Fimni, bċi mod dem niprofa, ta' fxint insaqsi dik il-mistoqsija li bċi mod mbagħad dak li jkun jagħtini tweġiba li nkun qed nistenna, allura isni. Kif tqatta' l-ġurnata tipika tiegħek? Ġurnata normali, l-għen kmini ħafna, fimni l-ħamsa u nofs, l-ħamsa l-ħamsa u nofs, minn l-esti l-affarijiet għall-iskola ta' tifla, per eżempju, l-lanċis tijaj, ta' rej u għek. Bil-fors u kollu. Ta' fxin ta' l-axol, u mbatt nħasel, ta' minn għamejka. Mbatt il-ġurnata? Mbatt nibda xol, mbatt għandi sa' xil-erba, mbatt murat tifla, insomma, nerġa nibda d-dar. U teħġi nibda d-dar, ġdiki, xoħli komplet dar. Jek ma jġax jibda, kif għettajt. Mela, għanna mistoqsija u għanna l-ġan li ħajsaqsi mistoqsija tropi l Krista. Wara l-assenari t-tajjeb, Krista, għandi mistoqsija, mela, għandek tifla, tixtieq illi t-tifla tijak meta tikber tidħol fix-xena tal-politika? Fix-xena tal-politika. Naqat rikidi. Le, ara jiena naħseb issa da zaħira, so għagħviri, pero naħseb la tikber, inħallija tamel la zlit li tixtiqi. Ma naħsebx se nkun persuna li ħanimponi fuqa. Jekki forsi tħobx ħaġa oħra li forsi mhux bħali, ma tħobx jiena fil-medja per eżempju, jew ma tħobx il-politika. Żgur mhux se tafxin, mhux se nkun da nisfurza biex tagħmel xi ħaġa. Jiena l-importanti li dak li tagħmel tagħmlu minn qalba u tħobb jaċir tagħmlu. Dak l-importanti. Qed titkellem vera semmejna l-politika ma fil-verità anki f'kull qasam. Jiena ġili anke s-sad niltaqgħu fi sens jibgħatu lna ma qabel pandemija aktar u aktar. Illi tara ċertu ommijiet illi bil-fors it-tifla titkanta, bil-fors it-tifla titagħmel hekk. Jaħsaq nifhem tal jdu daħluhom f'ċertu esperjenza teatrali, esperjenza artistika, ma x'kultant imponix fuqhom. U ma tantx
ċertu tfal u mbagħad juru kwieħedhom x'ikunu jridu. Ġifieri ngħid nemmen li meta inti qed tisforza li xi ħadd jagħmel xi ħaġa fl-aħħar mill-aħħar hekk mhux qed tagħmilha mill-qalb u m'għandekx dik l-imħabba u dik il-passjoni għaliha ma tagħmilx tajjeb. Titkun fik. Għadha żgħira Mattej, ma turikom li tħobb dan ix-xogħol forsi tal-medja u. Ma tantx ta' to be fair, anke meta tarani lili hekk fuq television pereżempju. All right, mish xi waħda li ħadd toqgħod imwaħla mat-television biex tarani. All right, hemm il-mami ma detzit, mhux taf x'int. Naħseb Mattej tkun iktar iktar sportiva għax tħobb ħafna l-isports. Ġifieri l-ħin kollu tiġri, l-ħin kollu ġifieri tagħmel kotrum bajsi minn dak it-tip. Ġifieri naħseb ħadd tkun sportiva, anke tħobb tilab il-futbol. Ġifieri żgur ma tixbaħx lili hemmhekk u laqas il-missiera. Però le ma nimmaġinajiex ta' fil-medja le, ma naħsibx. Kellha ħafna iktar x'insaqsik imma tal-aħħar, vera tal-aħħar. Xi ħolma li għandek u kif qed timmaġinak? Ngħidux ma tistax toqgħod timmaġina sa minn 10 sena oħra x'tant żmien jinbidel. Imma xi ħaġa li vera tixtieq Krista x'inhi? Xi ħaġa li vera nixtieq. Naħseb il-medja toġobni ħafna, nixtieq xi darba nagħmel produzzjoni differenti forsi li mhux neċessarjament relatata ma' attwalità u ma' ġrajiet kurrenti, forsi iktar fuq divertiment u mużika, għaliex dawk huma passjonijiet tiegħi joġbuna ħafna, imma sfortunatament taf x'int meta inti tkun fil-qasam tal-ġrajiet kurrenti qishek trid tiżżomm dik iċ-ċertu distanza. Xi darba nixtieq nagħmel xi ħaġa differenti u fi żmien 10 snin oħra ifhimni nimmaġinani simili għal qed issa ta' ġifieri mhux ħafna differenti. Fuq li qatt tal-mużok nimmaġinak jekk xi ħaġa nitfgħu għalsek, forsi xi ħaġa li ssir kemm jista' jkun malek. Krista, grazzi Silli Għarrej, għal-Mattija, grazzi ħafna li ġej. Grazzi lilkom. Ħadd gost jerġa' jtrajtek u għandi wkoll rigali, grazzi l-Dylan's House of Kent and the Goodie Bag. Grazzi minna ħatana, grazzi wkoll Nescafé Dolce Gusto, grazzi wkoll lil 7 Days, My Essentials.mt, grazzi wkoll li taxmuna l-ikel, ningrazzjaw ukoll lil Romano Kassar u Ocean Beauty ta' trattament biex mur tirilassa, right? Grazzi trattament inti. Grazzi wkoll lil John, right, u ximkien, miġġi ġirġi fotografi, illi wara l-programm issa xin jispiċċa fl-erba, ek l-erba un-offs fil-verita, itħol u għemmek tistassi pukoll li ritratti koll li kuħad l-ek ġej u tfaxħom anka profil. Emma Raffin u John, ningrazzjaw ukoll ta' xol siwi illi għamilaw nekwazifdek. Ħan ħammorru għal ftit reklami ħan ġulura minn l-moda challenge, ħallaqakom maktar mistiedna li ġew iżruni l-lum u ħafna affarijiet waqt sibtek.